Fajnsila Mawdex il-mexxej Laburista Joseph Muscat kompla jħabbar aktar proposti din id-darba brabta ma' gvern ġdid bibien miftuħ għalik. Joseph Muscat qal li gvern ġdid jadotta proċess ta' Open Government li permezz tiegħu mhux biss issaħħaħ it-trasparenza u l-kontabilta, iżda jingħata aktar sem liċ-ċittadini billi jingħataw l-opportunità li jipparteċipaw direttament fid-deċiżjonijiet u l-għażliet tal-gvern. L-ewwel proposta jissaħħaħ u jitejjeb l-aċċess għall-informazzjoni primarjament permezz ta' mezzi online għaċ-ċittadini li joffru aktar trasparenza. Gvern ġdid irid jgħix bil-realtà l-ġdida u aħna li aħna nilqawha pereżempju tal-Freedom of Information Act, imma iktar minn hekk l-attitudni mhux ħatkun waħda reluctant imma waħda li tambraċċa din ir-realtà il-ġdida. It-tieni, jintużaw aktar is-social networks biex permezz tagħhom iċ-ċittadini jippromovu l-idea tagħhom għal inizjattivi ġodda min-naħa tal-gvern. Joseph Muscat qal li se jkun aċċertat li titjieb il-konsultazzjoni li għandha tkun aktar wiesa u effettiva. Proposta oħra hija li gvern ġdid jagħti l-opportunità li kulħadd isemma leħnu fuq kull abbozz ta' liġi propost fejn jiġi ppubblikat online u tingħata opportunità biex isiru kummenti, suġġerimenti u mistoqsijiet. Joseph Muscat qal li dan il-feedback jiġi użat biex fejn ikun il-każ jiġu proposti emendi mill-gvern stess għal dawn l-abbozzi bil-konsultazzjoni tkun prassi normali u mhux biss fuq affarijiet kontroversjali. L-ideja ħatkun li iva niftħu għal konsultazzjonijiet u mhux biex anke nipprevjenu l-ideja li wara li xi ħaġa tgħaddi mill-Parlament forsi tqum kontroversja f'dan ir-rigward jew nitkellmu biss jkun hemm konsultazzjoni meta tqum kontroversja ma tkun a standard operating procedure. U b'dan il-mod fejn ħanippromovu dan it-tip ta' feedback online inkunu nistgħu nieħdu anke bħala gvern ċertu idejat u anka immexxu il-qudiem il-emendi. Ir-raba proposta, gvern ġdid jibda proġett pilota biex it-taxpayers u l-konsumaturi jingħataw id-dritt li jeleġġu rappreżentant dirett tagħhom f'bordijiet ta' korporazzjonijiet statali. Spjega kif il-proġett pilota jibda fatt ta' bordijiet u korporazzjonijiet fejn persuni interessati ikunu jistgħu jitfgħu isimhom u n-nies b'mod online ikunu jistgħu jivvutaw għalihom. Nemnu li dan huwa mod rivoluzzjonarju dwar kif nistgħu niftħu l-istrutturi tal-gvern. Din hija open government. Bl-istejjer li smajna dan l-aħħar jinħass aktar minn qatt qabel il-bżonn li wessaw l-istrutturi tal-Istat għal Joseph Muscat. Il-mexxej Laburista rrimarka li l-Partit Nazzjonalista fil-manifest elettorali tiegħu m'għamilx referenza għal Whistleblowers Act, għal liġi tal-finanzjament tal-partiti u għat-tneħħija tal-liġi tal-preskrizzjoni.